Eżis Maltin u għawċin fl-Awstralja, minn qalbi nsellmilkom, kemm nixtieq l-qiegħda fostkom. L-esperjenza tas-sena li għaddiet meta kont magħkom beqgħet u se tibqa' f'qalbi tul ħajti. Kif kont għedtilkom meta kont fostkom fl-Awstralja, jien ħallejt biċċa minn qalbi magħkom, għaliex intkom tagħmlu part intrinsika mill-familja kbira tagħna, il-Maltin. Il-fatt li għal darb'oħra qed terġgħu tingħaqdu ġewwa Melbourne biex minn daqstant bot tiltaqgħu biex tagħmlu solidarjetà magħhudkom Maltin u Għawċin huwa mument li jimlili qalbi bil-ferħ u nistqar magħkom li emozzjonani bil-kbir. Xemm misbaħ minn meta aħna fejn aħna bħala Maltin u Għawċin ingħaqdu, mhux biss biex nifirħu iżda wkoll biex ngħinu l-ħadd ieħor. Kemm hu sabiħ li nibqgħu nożżu il-valur tas-solidarjetà. Kemm hu sabiħ li l-valur tas-solidarjetà jibqa' jintiret minn ġenerazzjoni għall-oħra. U ħaġa tal-iskantament kif meta anka nitbedu minn artna nibqgħu nirtu dan il-valur. Grazzi minn qalbi fisem il-Maltin u l-Għawċin ħutna li bis-saħħa ta' din l-attività li konvinta li ser terġa' tkun suċċess ser tkunu qed tenuhom fil-bżonnijiet tagħhom permezz tal-Malta Community Chest Fund Foundation. Irridkom tkunu kburin li f'demkom hemm jiġri demm Malti u l-valuri kbar tal-antenati tagħna. Inħeġġiġkom biex tkomplu tożżu dal-valuri li writna mingħand missirietna u ommijietna. Jalla tibqgħu tagħtu din il-viżibilità lil pajjiżna, viżibilità li tirrifletti l-kwalitajiet kbar ta' ġensna. U anke f'dik l-art li adottatkom u ħabbitkom. Kemm aħna ġens distint, kemm jien kburija bikom u b'ġensna. Inħares il-qudiem biex fi ftit ġimgħat oħra nilqa' lil Daniel u lill-familja tiegħu hawnhekk ġewwa Malta. Nittama li tkunu ħafna familji u dixxendenti tagħkom li din is-sena terġgħu tiġu iżżuruna ġewwa Malta u fil-Palazz ta' San Anton li huwa wirt storiku kbir tagħna u tagħkom ukoll. Jien il-President tagħkom ukoll u nħossni tas-sew kburija bikom. Viva Malta, viva l-Awstralja, inħobbkom ħafna.